Il-General Workers Union u l-Union ħaddiema maqudin jesprimu tħassib tagħhom dwar iż-żieda fil-prezzijiet tal-fuels li daħlet fis-seħħ mit-tlieta. Iż-żieda li tħabbret fil-bidu ta' din is-sena fiċ-ċilindri tal-gass flimkien ma' żieda fil-prezzijiet tal-fuels qed iħallu effett negattiv kemm fuq il-familji kif ukoll fuq in-negozji. Aħna nħossu wkoll li l-Gvern imissu stenna ir-rapport li qed jitħejji l-MCSD biex naraw l-impatt tal-fuel fuq il-poplu in ġenerali u mbagħad jara kif ħajħabbar iż-żidiet. Minna ħatana ħankomplu nsostnu fl-MCSD li il-rapport li tkun jirriflettu wkoll iż-żidiet li kien hemm li tħabbru l-bieraħ. Ir-rapport għandu jkun ippreżentat lill-imsieħba soċjali sal-aħħar ta' dan ix-xahar kif kien miftiem fl-laqgħa tal-MCSD fil-bidu ta' din is-sena. Il-UHM qed tinsisti li ż-żieda li tħabbret il-bieraħ fil-prezzijiet tal-fuels tkun inkluża ma' żieda li diġà tħabbret fiċ-ċilindri tal-gass u fuels mill-ewwel tas-sena law għaliex wieħed irid jagħmel analisi sew ta' kif jintlaqtu il-familji Maltin u n-negozju biex bekk wieħed ikollu stampa ċara ta' kif warina ħafna importanti il-faxex l-iktar vulnerabbli qed jintlaqtu b'dawn iż-żidiet fil-prezzijiet.